qed nistennew crush. Karru, għalli għatrionfa li bi. Christopher Columbus. Feħ jiskopri. L-Amerika, L-Amerika. Għajmu Taljani u koll. Aw xali! Tix jismek? Kejden. Ejdenna wahda biex jivvutalkom. Nivvutawna fil-karnival! Aħna rajtem taħt jew. Intom sezzjoni daw? Dawn ħajdrolek Kollus. Xismek? Brenda, Inti x'inti tagħmel? niksu bħalissa raġ. Diet narajsa di tal-alloċ. Alloċ, eżatt. Fadlenna ħafna. Laħħalna għapux, ejja minne. Ejja minnem. Taħlita tħallar bħalissa. Konsejn li jisfaru waħdar jen biex iġibu blu jew għanna blu mal-ewel. Mux biex xinti tagħmel. Għalissa ħin nagda. Tabin! Tal-crusher! Tetta til-kolla, zgur. Sfemni waħda l-proċess. Għabad il-pinsel, id-derrek, id-dawar, mitaj id-derrek. Għadar saq minna uxteq paddej bija b'kollox. Jaqbad nimil koston asni ċaqla. Għaw xarriħ. Inti xinti tagħmel, eġi xismek u eġi xinti tagħmel. Janu Tnixi. Xismek? Kelvin. Inti xtiġi mill-crusher. Il-tifel il-kbir tijaw. Għaw xarriħ u xinu jgħamil tifel il-kbir tal-crusher? Bagetti bieċips. Moħħokem! Kerstin xinti tagħmel? Bħalissa niksu dis-sieq, xi darba nlessu. Iksel l-oħra mela. Xinti tagħmel ġajel? Saj. Għandkom xtiksu, għandkom xtiksu. Ejjew minni! U mill-Crusher Carnival Company, viva viva! Carnival!